Dalton, forsi stupida, ma jien ma nifhimx u għalhekk irrid nistaqsi. Meta wieħed jiġi biex jixtri proprjetà, x'inhu l-ewwel passi li għandu jieħu? Mela Maja, prattikament għandek tliet affarijiet. L-ewwel ħaġa huwa l-budget li inti għandek biex tonfoq biex ixtri proprjetà. It-tieni ħaġa l-lokalità fejn tixtri tmur tgħix, jew mhux lokalità forsi North jew South jew Central. It-tielet ħaġa għalxiex ħad tixtri l-post huwa l-futur tiegħek, il-pjan prattikament dak huwa t-tliet bażi fuq biex tixtri l-post tiegħek. Meta tlek li interessata li nixxi post bat li checklist. Nistgħu nspjegawhom ftit tal-minnet jarana x'inhi di checklist? Żgur, mela inti bat li għax tixtri post, jiena batlek checklist li krejajna biex nagħmluha aħfef għalik biex tifhem inti x'għandek bżonn tixtri. F'di checklist issib u tigwidak jekk inti għandek bżonn tixtri post biex tgħix fih, biex tikri, u ħadd tigwidak step step x'għandek tagħmel. U għalhekk għall-minnet jarana tistgħu titlu fil-website tagħna www.ekodjar.com fejn hemm aksessibu din iċ-checklist, tistgħu tniżluha, timlewha, aħna nkunu qed nibatuha lilek Dalton u inti se tkun qed tibatilhom lura l-proprjetà issuġġerjuta. Naqblu? Naqblu. Issa jiena ħammur ħanimlija mal-boyfriend tiegħi mhux waħdi u nibatilek ukoll.